Il-gvern se jestendi u jiżid l-ammont tal-għajnuna finanzjarja illi kienu qed jingħataw lis-sedien tal-bars u l-każini tul dan ix-xahar e kif dawn intalbu jibqgħu magħluqa anke tul Marzu bħala prekawzjoni kontra l-COVID-19. Kull stabbiliment se jaqaf waħda minn tliet kategoriji. L-ewwel kategorija se tkopri bars li għandhom liċenzja kummerċjali mal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu li se jieħdu aktar minn 3,500 euro. It-tieni kategorija se tkopri bars li huma parti minn għaqda jew każin li se jitħallsu 325 euro. It-tielet kategorija se tkopri kwalunkwe stabbiliment liċenzjat mill-Pulizija ħlief każini politiċi. Dawn se jitħallsu 1,575 euro. Dan ifisser li l-gvern żied l-għajnuna lill-bars u l-każini fuq dan ix-xahar b'min tal-anqas 300 euro. Dan ħabru l-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo u jindirizza l-laqgħa ġenerali annwali tal-laqgħa każini tal-banda. Il-Ministru Bartolo spjega wkoll li la darba stabbiliment ikun applika għall-iskema u din tkun verifikata, dan se jitħallas fi żmien ġimgħtejn. Fl-istess ħin jekk sit ta' bar ikun gawda mill-iskema tat-tieni kategorija, l-għaqda stess xorta se tkun intitolata għall-għajnuna skont it-tielet kategorija. L-iskema tal-bar il-każini qed naraw li nestenduha b'550,000 euro oħra sabiex bekk inkopru x-xahar addizzjonali ta' eluq illi qed ikonna nagħmlu minħabba l-miżuri tal-saħħa pubblika. Dan kollu se jkompli jassigura illi dawk kollha għandhom bżonn l-għajnuna se jkunu qegħdin joħduha. Apparti minn hekk, dan huwa gvern għan-nies mhux biss bil-kliem iżda bil-fatt. U għal daqstan qed naraw li nqasru kemm nistgħu il-proċess tal-verifika biex il-pagamenti jaslu għand in-nies fl-iqsar żmien possibbli. Il-Ministru Bartolo qal li l-applikazzjonijiet tal-iskema se jkunu miftuħa tul l-ewwel 15 ta' Marzu li ġej. Is-sidien tal-istabbilimenti jistgħu japplikaw permezz ta' email fuq bcscheme@visitmalta.com billi jikkuntattja l-Awtorità Maltija għat-Turiżmu jew fuq is-sit tal-Awtorità stess.